Pazjenti li jaqbżu ċertu ammont ta' stennija għal kura medika partikolari fl-isptar pubbliku jingħataw trattament privat mingħajr ħlas. Dan qed ikun propost Patient Charter li tnieda 2 filgħodu u li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Dan huwa dokument ta' konsultazzjoni strutturat fuq 8 prinċipji biex jinftehmu aħjar id-drittijiet u r-responsabiltajiet tal-pazjenti. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn saħaq fuq l-importanza li s-servizz tas-saħħa pubblika jibqa' bla ħlas. Fisser kif iċ-charter huwa qafas li dwaru se jkun hemm diskussjoni u perjodu ta' konsultazzjoni ta' xarejn. Chris Fearn ħabbar dak li qed jipproponi dan iċ-charter għall-ewwel darba. Aħna konna drajna f'dan il-pajjiż b'waiting list twal, waiting list ta' 11 sena, waiting list ta' 8 snin, waiting list ta' sentej li daw ħafna minnhom diġà niżilnihom. Però qegħdin ngħidu wkoll li fil-każ li jkun hemm waiting lists li jkunu għadna ma niżilnihomx ħanistabbilixxu ħin żmien ta' stennija li huwa stabbilit u mbagħad jekk dak il-ħin dak iż-żmien jinqabeż il-pazjent ikun jista' jieħu dak it-trattament mingħajr ħlas ġestwar privatu jħallas il-gvern. L-istess charter jitkellem ukoll dwar problemi etiċi, dwar l-importanza tal-pazjent fit-teħid tad-deċiżjonijiet, dwar konfidenzjalità u d-dritt li l-pazjent ikollu aċċess għal file tiegħu u anke dwar l-ilmenti u r-rispons. Barra minn hekk il-pazjent ikollu dritt li jfittex li jieħu t-tieni opinjoni. Mhux biss iżda ċ-charter jitkellem ukoll dwar uħud mir-responsabiltajiet tal-pazjenti, fosthom li jieħdu pariri dwar kif jgħixu ħajja aktar b'saħħitha. Chris Fearn żied jgħid li minn mindu jiġi ppubblikat iċ-charter finali, f'temp ta' sena jridu jiġu implementati l-miżuri kollha msemmija u li ta' kull sentejn iċ-charter tal-pazjenti għandu jibqa' jiġi rivedut biex jilħaq il-bżonnijiet tal-pazjenti nfushom skont iż-żminijiet.